Grazzi, viva Santa Maria mela. Viva Santa Maria. Viva Santa Maria! Viva l-Madonna tal-Grazzja! Nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa minn triq Santa Marija ir-Rabat Malta. U dil-ġimgħa ħallejna f'idejkom għax tellajna post u għadilkom xi ġiekom f'moħħkom meta taraw Santa Marija. U anke tkunu tafu l-istorja ta' dal-bajta. Il-15 ta' Wissu niċċelebraw il-festa ta' Santa Maria. Issa. Kieku kellek tgħidli ta' kemm ir-raħal. Seba f'Malta u hemm xi tnejn oħra f'Għawdex. Jekk ngħidlek Santa Marija, x'ġiġik f'moħħ? Sapore di sale, sapore di mare. Għawdex hemm il-Vittoria. Bravo! Il-konvoj ma tafux. Ħafna marijiet differenti tajjeb. Taf tgħidli dak iż-żmien kienu mhux minn ħareġ bihom daw il-festi differenti, iddeċidew li biex jarfuhom ituhom laqmijiet differenti. Issa taf issemmili xi waħda? Eżempju Santa Marija Tal-Musta pereżempju. jew tal-Blata eżempju. Jew tal-Blat. Mela daw hemm kappelli differenti kollha dedikati lil Madonna lil Santa Marija. U allura li ġara li bdew ilaqmuhom biex jarfuhom jien naf taċ-ċintura, tas-samra, tal-kunċizzjoni, tal-domna mirakoluża jew l-medaljon mirakulus. tal-mirakli. Tal-mirakli, taċ-ċintura dnija u hemm ħafna san. U proprja mhux taqmijiet, titli biex nkunu rispettużi. Titli. Gudja u għaxa. Ejwa. Skont it-teorija tiegħi, kull familja ikollha xi ħadd li jismu Marija. Bonġu, sinjura. Inti għandek xi ħadd jismu Marija fil-familja? Jiena. Kombinazzjoni! Għandek lil xi ħadd Marija fil-familja? Għandi uħti, Mary Rose, Maria Versace. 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 X'tiġi minnek? Uħti. Ora, sibna ora. Isma' Santo kol korjomi. Marija Sant. Mela allura jekk ikun ir-riversja tiġi Santa Marija. Meta kienu jgħidu klassi Santa Marija u għati baxxi rasu. Gudja u għaxa. Ejwa. Marija! Hop, Marija! Dar ġitnej. U għandek oħra, kull fejt mur f'kull raħal jew belt f'Malta għajt li xi ħaġa xi triq jew xi estate imsemmija Santa Marija ħassib żgur. Ħafna triq Santa Marija ta' f'Malta. Inti m'għandekx ħaġa żaru. Għaliex? Għaż-żejt. Erba ta' żejt għannaw. Żejt hawn issa konna ħdejja titfal. Żejt. Le, Madonna tfal għal-żejt. Murħu ġiġbajt it-taxxek. Banġo ma'lem. Niedu ġiġbajt it-taxxew. Murħu t-nejn iva ġiġbajt. All right. Thank you. L-orfa tar-roċ. Tajjeb. Ġifieri l-orfa tar-roċ. Le, xi ġifieri? Qiegħda. L-orfa tar-roċ. L-orfa tar-roċ wara qiegħda. Imqabba rendi Mosta Gudja tard għaxa Viktoria Għawdex, Birkirkara wkoll għandhom waħda. U l-ħamru. Tas-samra. Imma mhux f'Santa Marija, ċelebraw. Ja ħatta wara dak. Ħażebbuċ, imma naħta ħalmuxi. Imġar, id-ħaddingli u żebbu ġawdex. Jien kont qed isemmilek. Uffiċjali. Le. Ta' Santa Marija. Le, Santa Marija dik is-sala. Ta' fuq Santa Marija nagħmlu. Għala Santa Marija. Isma'. Hawnhekk hekk hawn miktub hawn. L-orfa tar-roċ ċara hawn. Mhux l-orfa, aħna fuq Santa Marija qed nagħmlu għalhekk. Santa Marija baqala. Hawnhekk sa nagħmlu fuq l-orfa tal-loġġ niġġużaw. Issa x'għan nagħmlu l-wajter? Mhix dobba sekkina ma nċaħat. Mela, ħanaqsmuhom. Le, sikkina jrid biss. Ciao, morru, għax kan naqsmuhom. Taf li le? Kif jista' jkun? Mirjen iwa. Marija, le? Int l-unika waħda f'Malta li m'għanduha. Mela ħej kemm jinbulija. Santa Maria Mater Dei, ora per nobis.